L-arbil tal-aqda Repubblika konvenjentament mhux dejjaq biżejjed għal Jason Azzopardi, għalkemm dan id-Deputat Nazzjonalista ġmielu jiddandan flukandi minbut l-allegat mandant fil-qtil ta' Defni Karwana Galizja, għall-aqda Repubblika l-ħażin ta' Jason Azzopardi mhux l-istess bħal dak ta' Adrian Delija. Wara li l-aqda Repubblika esiġiet li Adrian Delija jirriżenja wara li ħareġ f'rapport li allegatament kien hemm komunikazzjoni bejn Jorgen Fenek u Delija wara li sar magħruf li kien is-sit ta' 17 Black, One News taqsek l-aqda Repubblika wux qed iżżomm lil Jason Azzopardi ugwalment responsabbli għall-irbitt tiegħu ma' Jorgen Fenek. Madankollu għalkemm Jason Azzopardi kien ġmilu jgawdi minn mawrietu li l-rilassanti flukandi differenti imħalsin mill-grupp ta' Jorgen Fenek, il-ħażin ta' Azzopardi għal Robert ta' Kulina mhux l-istess bħal dak ta' Delija. Ejja naqra surreali di minna ħad tridu l-miniġor responsabilità anke kif għadek kif qed tista' Adrian Delija, imma mbagħad minnaħa l-oħra Jason Azzopardi li tista' tgħid hemm sitwazzjoni li hija kważi l-istess, mekk orrajt jisu għalikom jgħaddi kollu. Le, mhuwiex l-istess. Fil-waqt li kull ma jmur komplew joħorġu d-dettalji dwar Coffee Mornings imħalsa minn Jorgen Fenek li kien jagħmel Jason Azzopardi għall-kostitwenti tiegħu qabel l-elezzjoni tal-2008, il-President tal-Aqda Repubblika Robert Akulina li tant jitkellem kontra r-rabta bejn in-negozjant u l-politiku skuża lil Jason Azzopardi. Hu deputat nazzjonalista Karola Kulina stqar li hemm livelli differenti ta' ħażin. Stant kontra l-intħil ta' negozju fil-politika, l-għom, tkunx problema f'Jason Azzopardi. Neġa' ngħidlek illi aħna ma naqblux illi politiċi u persuni oħra għandhom jieħdu affarijiet b'xejn mingħand negozjanti, però mhux kull ħażin huwa tal-istess livell. Il-pożizzjoni ta' Repubblika l-aqda li tiltaqa' ma' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista biex tiddiskuti strateġija politika hija waħda identika għal dik tal-Partit Nazzjonalista li ddefenda r-regali li ħa Jason Azzopardi mingħand ta' Fenek. Intant meta mistoqsi dwar xi jagħti dritt li l-aqda Repubblika sabiex bi prepotenza taħseb li tista' tiddetta kif jitmexxa pajjiż meta hemm il-maġġoranza tal-poplu li huwa ta' fehma differenti minn tagħhom, Roberta Kulina spiċċa jgħid li daw kollha li ma jaqblux magħhom huma immanipulati u żgwidati. Dan biex meta mistoqsi jiċċara jekk vera jemminx li kull min ma jaqbilx magħhom huwa manipulat, Akulina ma setax ikompli jaħbel is-skumdità li kien qiegħed fiha meta affaċċjat b'dawn il-mistoqsijiet. Il-gvern qiegħed jiżgwida u jimmanipula lill-poplu. Ma jaqbilx huwa manipulat. F'xi ħin nagħtu ċans il-ġurnalisti l-oħra ġastin. Għandek il-ħin kollu tad-dinja, tinkomplu wara ġieri, mhix problema.